Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ordna diżobbedjenza fil-Parlament u ddikjara li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista se tkun diżobbedjenti fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż wara l-Speaker ta' deċiżjoni oħra li ma ġbitx lill-Oppożizzjoni. Qed niddikjara li l-Oppożizzjoni millum ser tkun qiegħda twettaq diżobbedjenza parlamentari. L-Oppożizzjoni attakkat li deputat Prim Ministru Chris Fern u qed tordna li jirriżenja. F'ruling li ta' l-Speaker ma laqax it-talba tal-Oppożizzjoni u kien hawn li Grech din id-darba flok ħareġ il-barra mill-Parlament kif għamel it-tnejn li għadda ordna diżobbedjenza mid-deputati tiegħu kollha. Bernard Grech attakka lill speaker nhar it-tnejn li għadda f'attività nazzjonalista f'Ħażebbuġ. Qal li l-Speaker donnu ma femx. U l-Speaker donnu ma femx. Issa, b'dan l-iżvilupp ta' diżobbedjenza parlamentari, Bernard Grech irid li d-deputati nazzjonalisti jonqsu minn responsabiltajiet parlamentari li għandhom. Din mhux l-ewwel darba li l-kap tal-Oppożizzjoni attakka l-Speaker, partikolarment fuq rulings li ma deqqewlux għal widnieħ.